Ġuri quddiem l-imħallef Antonio Mizzi dwar traffikar ta' droga li ma' każ imur lura l-2004 kien pospost bil mal-partijiet wara l-15 il-blokka droga li suppost jiffurmaw parti mill-atti tal-qorti f'dan il-każ partikolari sparixxew u ma jistgħux jinstabu. In-nazzjon żvela kif meta fil-jiem li għaddew il-partijiet iltaqgħu fil-preżenza ta' marixxalli biex jissettjaw l-esebiti kollha u jagħtuhom numru għal skop ta' preżentazzjoni quddiem il-ġuri. Instab il-15 il-blokka droga reżina tal-ħaxixa ma kienux fl-strong room tal-qorti fejn jinżammu esebiti ta' valur bħal deb, ġojjelli, droga li ma tkunx distrutta u ħwejjeġ importanti oħra. Nifmu li l-imħallef Antonio Mizzi ordna li jsir tiftix sew għal dawn il-15 il-blokka droga, iżda kull tiftix irriżulta fin-negattiv. Mhux biss iżda jidher li lanqas biss huma mniżla fl-atti tal-esebiti tal-istess każ li fiċ-ċentru tiegħu hemm Joseph Rizzo li huwa akkużat b'sensiela ta' akkużi relatati mat-traffikar u l-possess illegali tad-droga reżina tal-ħaxixa. Fid-dawl tat-tiftix li sar u li rriżulta fin-negattiv, is-sitwazzjoni komplet issir ferm aktar gravi meta kemm il-prosekuzzjoni kif ukoll id-difiża insistew li din id-droga tkun esebita fil-kors tal-ġuri. Kien għalhekk li sar kuntatt mal-espert forensiku Mario Mifsud li huwa farmaċista li konferma min-naħa tiegħu li hu kien analizza fil-laboratorju dawn il-15 il-blokka droga u li kien ikkonferma wkoll li din kienet reżina tal-ħaxixa. Jirriżulta li din il-kunsinna ta' droga kienet tifforma parti minn sejba ta' 25 blokka reżina tal-ħaxixa li 15 il-blokka minnhom kienet instabet f'batterija falsa ta' trakk fawdex, fil-waqt li l-kumplament l-10 blokki l-oħra kienu nstabu f'Malta. Dwar dan il-każ partikolari diġà kien sar ġuri ieħor fl-2012 meta kien tressaq il-qorti akkużat ukoll b'sensiela ta' akkużi Matthew Minjakom. F'dan il-każ partikolari kien ingħat li l-prosekuzzjoni kienet għamlet ħafna żbalji banali bir-riżultat li l-akkużat dakinhar kien inħeles blanqas danni possibbli. Il-qorti ffaċċjata b'dawn l-iżviluppi xejn mistennija lejliet ġuri mistenni fejn ammont ta' droga huma unaccounted for ma kellha l-ebda triq oħra biex għalissa tippospon il-ġuri. Brabta ma dan il-każ informati li l-Avukat Ġenerali talab għal-inkjesta maġisterjali urġenti biex testabilixxi x'seta' ġara. Apparti l-imħallef Antonio Mizzi, il-partijiet l-oħra involuti f'dan il-ġuri huma Nadia Attart u Meriku Tajjar fisem l-Avukat Ġenerali u Arter Azzopardi, Franco De Bono u Marion Camilleri li qed jidhru għall-akkużat.